B'medja ta' iktar minn 150 każ ġdid kuljum, is-swali mediċi u tal-kura intensiva fl-Star Mater Dei dalwaqt jilħqu l-punt fejn ma jkunux jistgħu ilaħqu mal-pazjenti kollha. Sostniet dan l-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-MAM fi stqarrija li fiha sejħet għal curfew fi tmiem il-ġimgħa li jidħol fis-seħħ mid-9 ta' filgħaxija. Dan il-curfew dejjem skont it-tobba għandu jibqa' fis-seħħ għal ġimagħtejn li ġejjin, kif ukoll fil-jumejn wara l-weekend tal-Karnival. L-istqarrija tal-MAM twaqqa dik li sostna ftit ta' sigħat qabel il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn meta qalli għalih in-numri huma stabbli. Baqgħu stabbli issa ġifieri kienu f'Ottubru kienu telgħu għal xi 130-140. Xi 15 ilu telgħu għal madwar 180 u qed iżommu stabbli. Llum kellna 150, bieraħ kellna 180 qed ikunu fuq dak il-livell, ġifieri baqgħu stabbli. Kuntrast it-tobba qed jgħidu li hu meħtieġ curfew b'mod immedjat minħabba minoranza ta' persuni li qed jibqgħu jieħdu r-riski u jispiċċaw jieħdu l-virus waqt attivitajiet soċjali fil-weekend, virus li mbagħad qed jinxteret fost raba fid-djar u kollegi fuq il-post tax-xogħol. Barra minn hekk komplet l-Assoċjazzjoni tat-Tobba il-contact tracing waqa' lura b'diversi ġranet, tant li issa hu prattikament ineffettiv. In-numru ta' każi ġodda jrid jitniżżel u jinżamm għal inqas minn 100 kuljum tenniet il-MAM. Minn barra il-curfew l-Assoċjazzjoni tissejjaħ għal aktar infurzar fuq stabilimenti li mhux qed jobdu l-istruzzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa, mod partikolari f'Paċeville u Buġibba.